kellu jintuża taser gun għal diversi drabi qabel Bojan Ċmelik ġie arrestat. Dan intqal f'xhieda fil-qorti hekk kif kompla jinstema' l-ġuri fil-każ ta' qtil tal-imprenditur Hugo Katkuti. Fil-qorti kien hemm xhieda uffiċjali li spjegaw kif l-imputat kien b'saħħtu ħafna u pprova jaħrab iżda ġie imrażżan. Il-qorti ppreżeduta mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo laqgħet it-talba sabiex tinfetaħ inkjesta fil-konfront tal-armla tan-nutar Ivan Barbara, Rosen Barbara Zarb. Dan hekk kif 3 persuni fetħu rikors il-qorti bilan li ssir din l-inkjesta fil-konfront tal-mara tan-nutar u ma jakkużawha b'frodi u miżappropjazzjoni ta' fondi. Franċiża ta' 29 sena tpoġġiet fuq probation għal perjodu ta' sentej wara li fil-qorti tgħawdex ammettiet li kkaġunat ġrieħi gravi fuq anzjan ta' 73 sena minn Nadur kif ukoll ħsarat b'mod involontarju. L-inċident seħħ il-bieraħ għal ħabta tal-5 ta' nofsinhar fi-triq Sananart ix-Xewkija. Xarlo Camilleri ta' 40 sena minn Ħartarxin intbagħat sentej u 8 xhur ħabs wara li nstab ħati li seraq flus mill-ħanut ta' kuġinuh li hu stess kien jaħdem fih bħala pizzar. F'Mejju ta' 4 snin ilu huwa kien seraq €500 mill-ħanut ta' kuġinuh fil-Fgura.